Din li se tisimgħu hija d-dikjarazzjoni tal-falliment tal-Gvern fis-settur edukattiv. Kienet l-ewwel darba illi fi-stadju tal-ewwel qari ġiet irtirata liġi. Dan qalu s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u l-Isports Clifton Grima fuq ix-Xandir Nazzjonali f'dibattitu ma' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley fid-dawl tal-kriżi li s-settur edukattiv qed iħabbat wiċċu miegħu. Il-Gvern irtira daw il-liġijiet, mhux għax Gvern li jisma', mhux għax Gvern umli, mhux għax Gvern li importaħ, imma għaliex l-għalliema, għaliex l-MUT kellha l-kuraġġ illi taqaflu. Għaliex ma pjanax sew, għaliex għamel l-affarijiet mod segret, għaliex ma konsultax fuq il-liġi kif fil-fatt resqet qudiemna fil-Parlament. U ammetta li l-Gvern ġi daru mal-ħajt u għalhekk kellu jdoq l-irtirata. Jirbaħ is-sens komun u l-loġika tgħin sabiex jinelbu l-ostakli kollha illi kien hemm. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qal il-Gvern b'dil-irtirata qed jammetti li ma għamilx konsultazzjoni denja ma' daw konċernati fis-settur bi kriterji li ma kinux ċari li joħolqu lok għall-abbuż. Għadni kemm smajt statement minn għand Clifton li jgħid fl-aħħar tal-ġurnata rebaħ is-sens komun. Ġifieri qabel ma kienx hemm. Il-Ministru ftit ilu qal wara l-maltemp jiġi l-Binazzi. U għat jgħid li issa l-Binazzi ġifieri qabel kien hemm il-maltemp. Issa dan il-maltemp, dan il-nuqqas ta' sens komun. Min fejn ġie? Ġie minn tliet liġijiet ġodda. Illi jgħidu tan-naħa tal-Gvern min jaqrom il-liġijiet għax titaqrom. Kienu qed jgħidu li l-warrant tal-għalliema kien se jiġi temporanju, ma kien sejba permanenti. Clyde Pooley sostna li l-lum il-ġurnata l-għalliema ikunu medda u mhux isibu ħajt ta' kenn bi kriterji mċajprin u nuqqas ta' rieda kontra il-vjolenza fuq l-għalliema u l-edukaturi. Mela dal-Gvern li l-għalliema tagħna aqqas irid iħallihom jagħmlu fotokopi ferdu huma, f'daqqa waħda irid iġibhom legalment responsabbli tal-iskola tagħhom, lill-kapijiet tal-iskola. Mela inti tibda tgħid imma hawnhekk hawn xi ħaġa li mhix qed tiffunzjona. Fuq trasport b'xejn għall-istudenti, Pooley qal li hemm 800 student li għadhom bla trasport, xi ħaġa li tnissel ħsieb bil-Gvern ma jridx joħroġ iċ-ċifra uffiċjali. F'dan il-waqt Clifton Grima jgħid li m'għandux din iċ-ċifra, iżda fi ftit sekondi mbagħad jgħid li ċ-ċifra hija vera xi ħaġa hekk. Aktar minn 800 student illi għadhom bla trasport illum. Ċifra ġdida, skużani? ċifra ġdida kemm naqsu jew ma naqsux mill-8 to 9 illi kien hemm donnu ma jriċeti għall-Ministeru, ma nafx irid skolpa. Sekonda. Imma ma jafx. Tifhimni? Ma kienx l-intenzjoni tiegħi ndaħlek fiha, ma 800. Sewa kien hemm fuq 800. Fid-dawl ta' dan kollu l-problemi fis-settur edukattiv baqgħu jippersistu fejn il-Gvern mill-bidu tas-sena akademika inqabad li m'għandux pjan għall-għalliema u l-edukazzjoni.